tfal, kif intom? Jiena Jess fejn se nibda nkun magħkom għal ftit ħin biex nagħmlu exercise flimkien. Dan l-exercise se jieħu bejn 5 u 10 minuti. Però qabel nibdew dan l-exercise, importanti li noqogħdu ftit attenti għal dak li se ngħidilkom. L-ewwel ħaġa araw li għandkom spazju biżżejjed fejn tagħmlu l-exercise. Jiġifieri araw li tneħħu ftit affarijiet, araw li xi ħadd ikbar minnkom, il-parents tagħkom dawk li jieħdu ħsiebkom, ineħħulkom l-affarijiet ma jkunx hemm tapiti fin-nofs. Araw li jkun hemm xi ħadd ikbar minnkom jarakom qed tagħmlu l-exercise, importanti ħafna. Importanti li tixorbu l-ilma, mhux waqt li tagħmlu l-exercise biss. L-ilma importanti tixorbuh dejjem. Żgur li smajtu ħafna l-iskola, kemm il-teachers tagħkom, mill-parents tagħkom, minn dawk li jieħdu ħsiebkom biex tixorbu l-ilma. Ħanamlu ftit exercise flimkien u importanti ħafna li nixorbu aktar ilma. Araw li qed tilbsu xi ħaġa adattata, ġifieri ħwejjeġ li tkunu komdi bihom, u importanti wkoll ikolkom il-gym shoes. X'taħseb? Nibdew flimkien? Mela ħanibdew nimmarċjaw. Indawru ftit spallejna lura u ħanamlu 8 flimkien. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. U noħduhom il-qudiem. Ejja nagħmlu 8 oħra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rasna la ġemba il-qudiem. Mela to the side, center. Side, center, side, center, side, center. Neħdu nifs il-ġewwa u l-barra. Nerġgħu nifs il-ġewwa u l-barra. Issa ħanimmarċjaw. Araw li l-posture tagħkom qiegħda dritta tajjeb. Nagħmlu ftit iktar marching. Mela, intom ħadkomplu timmarċjaw. Però ħarsu lejja araw x'ħanagħmel il-pass li jmiss. Sempliċi ħafna. Mela, ħanitteppja. Seq waħda u mbagħad ħanbiddel. Ejjew nimmarċjaw flimkien. Meta nagħmlilkom hekk, jiġifieri ħanimmarċjaw tajjeb. Jien ħantikom il-cues. X'jiġifieri għal dawk li forsi anke jmorru xi classes ta' sfin. Dejjem tisimgħu lit-teachers tagħkom jgħidulkom 5, 6, 7, 8. U nibdew. Mela nimmarċjaw. Ħalli tibqu tidrawni. Isimgħu il-cue sew. U ħanitteppjaw. Dak il-pass ħansejjaħlu tepp. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 more, 7, 6, 5, 4, 3, 2, change leg, 8. 8 oħra. U nerġgħu. 16. 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bidlu 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, immarċjaw, x'taħsbu? Nerġgħu nagħmluh, ħanagħmlu 16 fuq siq u 16 fuq siq oħra tajjeb. Tinsewx il-cues. 5, 6, ħanagħmlu 16. 5, 6, 5, 6, 7, 8, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, march. X'taħsbu? It-tieni pass li jmiss. Ħarsu lejn idejja. Tajjeb, qed taraw min nagħmel idejja l-barra. Issa hawnhekk
tistgħu tagħmlu maġġel kemm tridu intkom il-pass. Tixtiequ tagħmlu hekk, jew inkella iktar fast. Ħanamlu 16 lejn din in-naħa u 16 in-naħa l-oħra. Ready? 5, 6, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, bidlu s-sajd, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, march! X'taħsbu? Qed tinnotaw li anke l-beat ta' qalbkom bil-mod jibda tiela, dak huwa importanti ħafna. Tinsewx biex tixorbu l-ilma, araw li dejjem l-ilma ma jkunx fin-nofs. Komplu mmarċjaw. Ħanerġgħu nagħmlu l-idej. U s-saqaj flimkien. 16 fuq naħa, 16 fuq oħra. 5, 6, 7, 8. 8 oħra. U nbidlu s-sir. 8 oħra. U nimmarxjaw. Qed tinnutaw li dawk il-passi jien qaqqadthom flimkien li huma it-tapping u l-idej. Tajjeb, ħanerġgħu nagħmluh. Issa importanti it-ton naqra kulur. X'jiġifieri? Jiġifieri tiċċaqalqu naqra iktar kif naqbad ngħid bħeġġa. Jiġifieri araw il-differenza, mhux nagħmluhom hekk. Nagħmilhom b'iktar kulur, iktar nur li qed nieħu pjaċir. Tajjeb, immarċjaw, tinsewx, jien ħanajdilkom 5, 6, 7, 8 u nibdew flimkien. 16 fuq naħa, 16 fuq oħra. Flimkien. 5, 6, 7, 8. 8 more. Change side. And march. Nibdu nifs il-ġewwa u l-barra. Nerġgħu il-ġewwa, il-barra, nimmarċaw bil-mod għal dawk li forsi rawħ biss dan il-video, dan il-workout. Nerġa' nfakkarkom li importanti tajjeb li tilbsu dejjem affarijiet komdi, li taraw li fejn ħad tagħmlu l-exercise huwa free, jiġifieri m'hemm xejn li jista' jkun ta' periklu għalina, dejjem taraw ukoll li forsi hemm xi ħadd ikbar minnkom jekk intom żgħar tagħmlu dan l-exercise importanti, tajjeb. Anka dak li jkun anka kumpanija wkoll, tuħdu pjaċir jistgħu wkoll jagħmluhom magħkom. Għaliex le, ġifieri jekk hemm xi ħadd kbir magħkom importanti tinsewx li żommu anka distanza bejnietkom dejjem nobdu milli jgħidulna l-awtoritajiet. Tajjeb, ġifieri bħalissa qed jgħidulna biex noqogħdu ftit il-bot minn xulxin mill-inqas żewġ metri. Ġifieri anke meta tagħmlu dan l-exercise. U ħaġa oħra tajjeb li żommu fraskom li jekk hemm forsi xi tfal anka jieħdu xi mediċini, jieħdu forsi xi inhalers minħabba ażma affarijiet hekk. Hemmhekk importanti li tgħidu l-parents tagħkom biex il-parents tagħkom ikellem lit-tabib ħalli tkunu ċerti li tistgħu tagħmlu dan l-exercise. Tajjeb, nispera li ħadtu gost, ħataraw iktar workouts miegħi ġew u minn hawn ngħidilkom bye!